Ir-responsabilità politika ma tintrefax billi isir rapport mill-Awditur Ġenerali. Prim-Ministru prova jieħu krettu tal-li saret din l-investigazzjoni, mentri fil-verità l-oppożizzjoni kienet li talbet din l-investigazzjoni. Joseph Muscat qabel elezzjoni kien jgħid aħna se nkunu gvern kontabbli u nerfgħu responsabilità politika. Però ma tfissirx illi issa refaħħa għaliex ġi konkluż dan ir-rapport. Ir-responsabilità politika tintrefa billi Joseph Muscat stess jerfa ta' dak li għamel u għandu jieqaf jaħbi jew jipprova jgħid li diġà refaħħa għax fil-verità sal-lum il-ġurnata għadu ma refa l-ebda responsabilità politika. Il-Mimo ma firmax Ministru, iffirmaħ tella qudiem il-Kabinet, is-Segretarju tal-Kabinet. Kif kun naħseb kulħadd jaf, Segretarju xogħlu huwa li jieħu l-minuti tal-Kabinet li jara li deċiżjoni tal-Kabinet ikunu implementati. Xogħol huwa il-Ministru li tella Kabinet Mimo għaliex għax huwa l-Ministru li ħajassumi responsabilità politika għal dak li kunet jipproponi lill-Kabinet. Ir-raġunijiet li nġibu fl-erba' raġunijiet li nġibu, u erba' raġunijiet ta' erba' linji ta' għax dan huwa Mimo ta' faċċa ta' nofs, ma jistwix tebaq fuq jedu. Biex il-Gvern jakkwista lura dal-Cafe Premier, l-Awditur Ġenerali iġibhom trieta, jirridikolhom, iġibhom fix-xejn. L-Awditur Ġenerali jgħid mhux vera dak li hemm li qed jingħad fil-Kabinet Mimo li kien hemm periklu għall-Biblioteka Nazzjonali, mhux vera għaliex ma kien hemm ebda ċilindri tal-gass, mhux vera li l-Gvern riedu daqshekk urġenti ikun hemm l-aċċess għall-librerija x'sena u xahar wara għadu magħluq. U l-Awditur Ġenerali saqsi fejn marret din l-għaġla, dan ma kien żball xejn, dan kien ċirkostanza imġieba ta' ħażen premeditat maħsub tal-Prim Ministru li nnegozja li konkluda n-negozjati għal 4 miljun u 200,000 ikkonkludihom f'temp ta' 4 xhur wara l-elezzjoni biex minn 4 miljun u 200,000 ma ninsewx għax dinha kbira, din gravi. 210,000 euro il-Gvern ħallasom senserija lil min? Lis-sensar? Le, lil-bejjieħ. Dak il-bejjieħ li beħ lill-Gvern, il-Gvern tal-li beħ lura dak li huwa tiegħu tal-Gvern taħ 210,000. Mela ċikku poplu ħa 58 cents oli tal-ħajja. Taħa 210,000 euro senserija tal-li beħ lill-Gvern dak li huwa fil-fatt tal-Gvern.